ma timmarkax fejn trid tasal, ma tasal qatt. Irid ikollok marka fejn trid tasal. Inkella ma tasal qatt. Meta trid tagħmel xi ħaġa, importanti li jkollok il-miri fejn int u għaliex trid tasal sa hemm. Dan għaliex ikollok motivazzjoni biex tilħaq il-miri tiegħek. Huwa importanti illi f'nofs it-triq ma taqtax qalbek għaliex dan huwa normali. Normali illi tirtira mill-battalja illi inti tkun bnejt ġo fik. Battalja għal-ġid, b'mod partikolari tiegħek innifsek. Din tapplika għal dawk illi bdew pjan ta' dieta jew eżerċizzju. U fuq kollox iridu kuraġġ meta tkun wasalt nofs triq. Ifisser illi fadallek biss nofs ieħor. U dan ifisser ġareb ħalik. Wasalt sawn bis-saħħa tiegħek. Għalhekk huwa importanti id-determinazzjoni u kuraġġ minn dawk ta' madwarek. Imma waħdi, nista' nasal iva u le. Hawn min huwa aktar minn oħrajn li huwa determinat, imma l-biċċa l-kbira le, ma naslux waħedna. Irrid illi jkollna support biex nilħqu l-għanijiet tagħna. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm F Living Show, Mattejos Grasso. Grasso, kif inti? All right, u inti? All right, mhux ħażin. Talli aħna insomma. Inti nħoggos ħafna li ntaqa' miegħek. Tant ieħor? Għaliex inti persuna naqra vivaċi, mhux naqra vivaċi ħafna. Storbjuż. Storbjuż, pożittiv. Apprezza. Dejjem hekk tkun jew le? Skont il-ħin tal-ġurnata, ma niddejjaqx ngħid, jiġifieri speċjalment wara nofsinhar, illum nagħlaqija ta' xi palissa nkun imħeddel kważi l-kelma. Min jafni mill-viċin jista' jgħidlek inqum fl-erba' ta' filgħodu. U dak il-ħin, Karl, huwa l-aktar ħin ta' paċi li jkolli għax il-mobile għadu ma bedix idoq, li mesa ma bdewx teħlin. Tkun kmieni daqshekk. Inkun literalment f'dik is-serenità illi l-affarijiet li għandi nagħmilhom dak il-ħin mingħajr ma literalment jiġi xkiel minn postijiet oħrajn. U dak il-ħin tgħix kemm intella xogħol. Allura mbagħad li jiġri ovvjament illi mbagħad wara nofsinhar, speċjalment wara l-lunch, tibda tislowja nara. Allura normalment dal-ħin ikun imħeddel. Imma il-bqija ġifieri vivaċi ħafna. Anka hemm li famuża fil-fatt nixtieq anke nsemmu għallum, power nap jgħidula Karl. Illi meta inti apposta torqod bej wieħed u ieħor bej 20 u nofsija, tajjeb 20 minuta u nofsija, dika sabu li għandha vantaġġi bħalli kieku rqat anke 3 sigħat. Daqshekk hija powerful li taqta' l-ġurnata billi tisrieħ literalment u tieħu siesta, tieħu nas. Interessanti, ħafna, ħafna. Power nap. Ejju hekk għamlilna ħanorqdu ġara. Kemm mqareb. Xi ġmielhom, xi relax hekk. Okej, jiena s-servizz xtaqt li nagħmlu dat tip ta' servizz għaliex ħafna huma dawk illi forsi ma jkollhomx il-miri tagħhom. U jkunu jixtiequ jaslu x'imkien, imma bla ebda indikazzjoni, bla ebda linja. Kemm huwa importanti illi jekk aħna ħanagħmlu xi ħaġa ikonna it-target jew l-linja. Bla dubju, konna titkellmu qabel ma bdejna l-kart. Il-finish line, qisu. Mhux hekk, konna titkellmu qabel, konna titkellmu fuq persuna li llum li kien għaliha bħal speċi aħjar baqgħet id-dar tistrieħ. Imma x'kellha t-target illi tajt isma' lej jiena hemm bżonn nagħmel li għandi bżonn nagħmel. So da mhux qed nitkellmu fuq każ ta' sptar illi marret ix-xogħol fuq ma marret l-isptar, qed ngħidu fuq persuna li forsi llum mhu ġuha, però tħoss illi tista' tikkopja biha. Imma kieku kellha l-għażla li tibqa' d-dar kienet tagħżel tibqa' d-dar. Imma għax l-iskop tagħha kien illi tmur fuq il-post tax-xogħol għax taf li mingħajr l-affarijiet ma jimxux, marret fuq il-post tax-xogħol illum u tgħid li dan huwa tajjeb dejjem skont l-estremità. Però dawn in-nies juruna Karl illi meta inti għandek skop, inti bla ma trid mhux ħad toqgħod timbotta lilek innifsek biex tagħmlu oġġett, imma dak l-oġġett literalment ħajattirak, ħajjiġbdek leħu. Għax hekk inti oġġett ħobb tagħmlu. Tifhem li hu bżonn jus. U li tixtiequ, naħseb dawk huma l-aktar 3 pilastri importanti. Inżid magħha rabar waħda, ir-raba waħda, illi jekk dak l-oġġett ma tagħmlux, tibża jew tinkwieta illi affarijiet oħra, forsi li tgawd illum, tibda titlifhom bin-naqra naqra. U fis-suġġett tiegħi dan fiex jidħol, ġieli tkellimni għadi Karl. Imma kemm importanti li bniedem l-ewwel qed jiltaqa' miegħu innifsu
billi taqbad sempliċi karta u tikteb. X'inhu idejjaqni llum? Mela pereżempju qiegħda nilbes size 16 u dan huwa l-akbar li qatt kont. Nikteb. Qed nitla' taraġġ naqta' nifsi. Qed nagħti eżempju ħażin lit-tfal bli qed nagħmel u forsi bli qed niekol u bil-fatt li mhux niċċaqlaq, mela eżempju ħażin. U tista' l-lista tibqa' għaddejja għal dejjem. U dak huwa importanti. Però importanti ħafna wkoll illi jkollok pjan ċar ta' fejn tixtieq li tasal. Mela ngħidu aħna jekk illum qiegħda size 16 fuq naħa tal-karta, tikteb jiena naf li kapaċi nkun size 12. Taf li llum taqta' nifsek, taf li kapaċi ikolli ħafna enerġija anka wara x-xogħol biex nibqa' għaddejja. Taf li llum qed tagħti forsi eżempju ħażin lit-tfal, minn naħa l-oħra tista' tkun taraw il-model għat-tfal tiegħek. Imma l-importanti li jkollok pjan ċar. Jiena ħobb inċib eżempju ieħor, Karl. Qabel ma inti tibni d-dar, ikollok perit illi dan għaddilu ħsieb jew għaddilek ħsieb inti li qsamtu miegħu ta' kif dik id-dar tixtieq li tkun. Mela kollox beda minn ħsieb. Però ma baqax hawn. Il-perit ma qabadx imbagħad erba' ħaddiema qallhom isma' jiena biħsibni nagħmel hekk hekk u hekk bla ma kiteb, bla ma ddiżinja l-pjan. Kitbu l-pjan. Mela aħna x'nitalmu minn dik? Illi l-pjanijiet tiegħek iktibhom ukoll. Għax il-ħsieb jiġi u jitlaq. U inti qed tgħid x'qed idejqek u fejn tixtieq li inti tasal għandek tirrimarkhom. Tirrimarkhom u tip oħra żgħira mhux bil-computer, mhux bil-mobile, bil-kitba. Sabu li hemm connection qawwija bejn kif jaħdem il-moħħ u x'jiftakar il-moħħ, hemm differenza qawwija bejn meta tikteb u meta tikteb bil-laptop. Meta tittajpja jew meta tikteb bil-bajro. L-aħjar dejjem tikteb bil-bajro jew bil-lapis. Fatt ħafna huma dawk illi Għal dawn l-affarijiet ta' mhux biex tibgħat email. Anke ħafna affarijiet oħrajn ta' biex tistudja u hekk illum il-ġurnata għalkemm hawn min jużalek dawn it-tamir elettroniku, però naħseb illi ħafna huma dawk li għadhom jużaw il-pinna u l-karta li niżlu ċertu noti u ċertu dettalji u tpinġijiet kif iħossuhom huma u ċertu sinjali u linji jgħidu isma' din hekk u din hekk. U dak kemm hu tajjeb din l-imbirka karta illi inti investejt fija forsi kwart 20 minuta, id-dendila ma ximkien bħal friġġ. Jew inkella eżatt, jew inkella mal-gwardarobba tiegħek. Fejn tara? U fejn ħadd fakrek. Għax bot mill-lajn, bot mill-qalb. Mela kien tiktibta u nsejta, x'tiswa. Però ħalli għad fakrek. U dik importanti ħafna. Jiena xtaqt li nagħmel dawn it-tip ta' sezzjonijiet għaliex naf illi fis-skit ta' djarkom kemm fil-ħinijiet ta' Rofsinhar u kemm fil-ħinijiet ta' filgħaxija ikun hemm min huwa diżappuntat. U l-iktar ħaġa li tifrostra bniedem vodi li ġelu ikun imdejja jew inkella mhux kuntent hu illi jipprova jilħaq xi ħaġa u ma jilħaqix. Issa fid-dinja mhux kollox huwa wartu żgħar u kieku kollox huwa sempliċi naħseb mhux qegħdin hawnhekk nagħmlu dawn it-tip ta' sessjonijiet u s-sessjonijiet tagħna huma informazzjoni, edukazzjoni, forsi motivazzjoni bħal din li qegħdin nagħmlu bħalissa, il għaliex ħafna huma dawk illi jaqtaw qalbhom nofs triq. Mhux hekk. Ja faċli ta' qalbi. Ħanżid biċċa miegħek, Karl. Irridu ngħidu grazzi lin-natura illi l-affarijiet mhumiex faċli, imma ġa kollox faċli. Kemmi boring il-ħajja. Irrid nagħmel hekk għamilta, irrid nagħmel hekk għamilta. Għal-bidu forsi anke taħsibha hekk kieku sew, mela rrid karozza waslet, irrid ajruplan wasal. Però il-bniedem huwa għamul b'tali mod illi meta jkollu challenge waqt li qed jagħmilha u speċjalment meta jakkwista r-riżultat minn dik iċ-challenge iħossu ħafna tajjeb. Għalfejn għandek minn Malta stess, din naqra ta' gżira tkollha baħar u xemx, imurlek min jitla' il-muntanja tal-Everest. X'jambih dal-iskariċċ? Ma jambihx. Imma iċ-challenge, il-pjaċir huwa kbir. Jew min jgħidlek jom, pereżempju, naf minn Malta Sawd, x'tambija tistaqbad Luzzu, staqbad il-Gozo Channel. Imma il-pjaċir tagħha huwa li inti sfidajt lilek innifsek u għamilta għax wara diet tajba. Wara ħadħossok mhux biss ferħan u sodisfatt, imma ħadħossok illi jakkwistajt xi ħaġa. Illi bil-lussu ma takkwistax. Allora challenge hija sabiħa u għalhekk ħafna nies kemm importanti llum iwasslu dal-messaġġ, Karl. Illi inti jekk beħsiebek pereżempju ħadkellem fuq il-linja tiegħi illi tneħħi ċertu xaħam, forsi li dejqek fid-dera, jew li tabib qallek jekk ma tagħmel xi ħaġa fuq u Karl ħajkollok il-problemi. Inti importanti illi tażel mezz illi biħħat inbidel, illi temmen li kapaċi iżommu dan il-mezz
Mela jekk il-ħabiba tiegħek qaltlek nibdew nomu flimkien. Għax jitħu gostom. Imma inti idejqek l-ilma, idejqek il-klorin, idejqek il-melħ, għajdela ħanejni, tiħux għalik, imma jekk niġi darba darbtejn miegħek imbagħad nieqaf. Ħanitnella jien u ħanitnella inti. Tajjeb għax ħankun żammejtek lura. Waqt li tgħidilha pereżempju jiena taħseb taf x'nieħu gost kieku mur ma' grupp ta' nisa bħalna. Illi forsi nagħmlu xi exercise ta' xi nofsija. Illi jkun hemm xi coach li jgħidilna x'nagħmlu kif nagħmluh. F'ambjent forsi tarja kondizzjonata bħal dal-istudju wkoll. Illi jkollok l-użu tax-showers u tat-toilet. Semmek inħożni iktar għal-qalbi u iktar nimmaġinani nżomma. Jista' jkun bil-kontra wkoll. Jista' jkun il-pool jgħod iktar għalik, il-baħar jgħod iktar għalik. Sib dik ix-xi ħaġa illi temmen li bija iva. Tista' titlaq minn fejn qiegħda llum minn dawk il-postijiet illi jdejquk u tasal għal dawk it-targets illi anka għandek miktubin fuq il-karta. Ok, sinjuri, għandi riklam ċkejkem minuta kollox lura dal-waqt, għandi xi messaġġi wkoll għal Matteos u anki wkoll jekk ikun hemm min jixtieq illi jidħol magħna f'din id-diskussjoni tajjeb illi wkoll tinaqdu magħna fuq 27-500-500. Il-ħin preċiż huwa satejn u 2 minuti bqgħu magħna. Let it snow, let it snow, let it snow. Ninsabant Sansors Birkirkara, hawnhekk issib fireplaces eċċezzjonali, moderni kif ukoll fuq stil klassiku u anki wkoll kontemporanju. Tajjeb illi ngħidu li dawn il-fireplaces li qegħdin taraw warajja m'għandkomx bżonn li tinstallaw ċumnija la permessi u lanqas flus żejda. Dawn li qegħdin taraw hawnhekk huma elettroniċi jaħdmu bid-dawl bi plakka normali. L-idea hi li dan tużah is-sena kollha tgħidu li xi ġifieri. Illa li jekk inti qiegħed fis-sajf pereżempju tixtieq illi tixal id-dawl tiegħu biss, dan tista' tixalu. Għandek xi okkażjoni jew kellha xi ħbieb. U mbagħad ovvjament meta jkun hemm it-temperatura kiesħa tista' tixal il-blower tiegħu. Jistgħu jeħlu fuq barra jew inkella anki wkoll installati ġol ġipsum jew fil-ħajt jew kellha skont il-gosti tagħkom. Żgur u mhux forsi li l-feature wall li għandkom fid-dar dan ħajamillu differenza. Jaħlu verament ftit għaliex huma sistema moderna u elettronika. Mbagħad għandna s-sistema l-oħra illi hija magħmula apposta biex dak li jkun jista' jixal nar verament reali, l-istess jistgħu jeħlu fuq barra jew inkella installati fil-ġipsum jew fil-ħajt. Ta' min jgħid li hawn disinji u isin differenti, tajjeb li ngħidu wkoll li jsaħħan daqs li kieku għandek gas heater normali dak li immexxuh minn kamra l-oħra fuq ir-roti. Għandna wkoll dawn il-fireplaces illi qegħdin corner kemm left kif ukoll right. Hawnhekk issibuhom biss dawn huma esklusivi, sinjuri. Għandek il-garanzija fuq kollox jgħinukom kif għandkom tinstallawhom, prezzijiet inkredibbli, hawnhekk ħassibu l-assistenza meħtieġa. Is-Sansors ta' Birkirkara joffru dan is-servizz għat-telespettaturi għall-klijenti tagħhom illi l-ewwel u qabel kollox tiġi int. Għalhekk ħanħeġġek biex tiġi hawnhekk għand Sansors li jinsabu Birkirkara miftuħin il-ħinijiet normali tal-ħwienet ejjew hawnhekk ħalli taraw bajnejkom dawn il-fireplaces fenomenali. Jiena meta dħalt bqajt impressjonat u bqa' fiċ-ċert intom ekser tagħmlu, għażlu Sansors. Grazzi li għedin maħna l-komplament tal-wara l-ofsinar tajjeb. Motivazzjoni, għedin nitkellmu dwar kemm huwa importanti li wieħed ikollu il-miri tiegħu. Jiena naf li ħafna minnkom tippruvaw illi tagħmlu ċertu passi fil-ħajja, ċertu bidliet. Ħafna drabi il-bidla, mhux ħafna drabi, il-maġġoranza tal-bidliet tagħna huma sfidi. U għaw ħafna min jibża jagħmel dawn il-bidliet appuntu minħabba l-sfidi illi nkunu rridu nwettqu. Għax il-bidla hija kaxxa magħluqa. Ġifieri dak li jkun anke kif jagħmel bidla l-ġid, tkun fiex tkun fil-ħajja, inkluż fid-dera u fis-saħħa, kif taf inti? Kif se tkun? M'għandekx idea, mela nista' nissoponi jiena. Għax nisma l-Grasso jparla, ġili nisma anka l-Mister Fenek, uġek. Mister Fenek. Illi għajdilna, illi kemm importanti l-exercise, ma billi jgħidu, ma jien għadni ma esperjenza jtajix. Allura, peress li għalik tkun għadha kaxxa magħluqa, avolja taf u smajt li ħatamillek il-ġejt, il-bidla iva kapaċi li għal-bidu tbeżżak. Però, ħanerġa' mmur lura l-karta.
jekk inti dawk li ktieb li tixtieq tasal għalihom, verament għalik huma importanti. Għax verament illum xbajt fuq li ktibt fuq in-naħla tal-karta, mela hemmhekk jekk vera xbajt, ħatara x'ħatamel biex tasal. Imma jekk mhux vera xbajt, ħassib l-iskużi. Ħaj Karl, proset ħafna tal-programm, Mattejos nammiraħ ħafna għaliex bis-saħħa tiegħu żgur illi iċaqlaq lil ħafna li jkunu qegħdin isegwukom. Jiena nkun nixtieq nagħmel ċertu passi imma għandi ħafna ostakli u dawn huma membri tal-familja stess. Okej, mhux l-ewwel darba li tkellimna jiena nawguralek Denise ta' għaliex tħabber rasek xejn fid-dinja kif għadna xejn huwa faċli. Tagħmel ħafna sforzi. Id-dinja ġlida kontinwa ta' għaldi li għara taħsbux illi kollox wartu żgħar. Anka min taraw forsi jidbissem u min taraw illi forsi tajdu ma danna kollox play sailing leta għaliex wara kull bib hemm storja. Għandna telefonata u nikkummentaw fuq dan li qaltilna wkoll Denise. Hello. Hello. Hello? Insellimlek. Ħansaqsik mistoqsija kjożbu. Għandek il-headphones mat. Għajdinna, sinjora, bil-qalb kollha. Jien għandi l-Air Walker namela. U jiena l-għallaxtuja jimmarkali li s-sija neħli 1200 calories huwa vera. Ok, sinjora, nirringrazzjawk ta' grazzi ħafna. Ħana għadu fl-imkien, Karl, ma jimpurtax. Mela, l-ewwel appell tiegħi kif ġiri nitkellmu, Karl, ħajkun għall-individwu. Tkellimna anka riċentament illi jista' jkun għaddej minn kollox fil-pajjiż u fid-dinja, x'tagħmel inti għalik innifsek huwa l-ewwel u qabel kollox l-aktar importanti. Għax jekk il-kol kemm aħna nħarsu fil-mera ngħid jiena fis-sitwazzjoni li qiegħed illum x'nista' nagħmel għalija u għal-familti, dak l-iktar importanti. Għax ħanerġa' nfakkar minn ma semanix, l-ebda persuna, l-ebda partit, l-ebda oppożizzjoni ma tista' tiddettalek il-bażiku illi huwa jekk tiċċaqlaq jew le, jekk torqodx sew jew le, x'tiekol u x'tixrob. Tajjeb dak huma l-essenzjal biex ngħixu. Fuq livell ieħor, ovvjament hemm min jargumenta fuq affarijiet differenti, għax hekk ma jkunx hawn investiment u għax hekk nifhem, però l-essenzjal huwa dipendenti minna l-ewwel qabel kollox, mela dik hija importanti. Allura dis-sinjura biex naqqad ftit Karl li bażitlek il-messaġġ ħa ngħidilha hekk. Iva, ħajkun hemm min jiddejjaq illi inti ħatamel passi l-qoddim u forsi anka bimħabba ħajiddejqu fl-ma sens. Id-daw forsi jibdew jinkwitaw illi jekk inti kont toħroġ magħhom 3 darbit fil-ġimgħa tiklu l-junk food, jew jekk kont toħorġu darba darbtej fil-ġimgħa tixorbu, forsi ħajtilfuk għax jinkwitaw illi inti issa daqshekk kilt ikel illi huwa stil tagħhom, tajjeb allura forsi jibżgħu l-ħataq tagħhom. Ikun hemm min anke egoistikament jibża li inti ħatidher aħjar minnu jew minnha. U wkoll ikun hemm min illi jibża illi inti il-progress pereżempju tiegħek stess ħajtlalek għal rasek. Mela ħatibda jinnaf tara kulħadd dubbien għax neħħejt ċertu xaħam. Ir-realtà hawn nies illi jagħmlu ħafna suċċess fil-ħajja Karl, illi baqgħu umli. Baqa' jkollhom avvenimenti soċjali kemm darba tkellimna aħna fuq nies fil-politika, fit-tmexxija, illi daw in-nies ovvjament ikollhom avvenimenti biex ma nsemmu l-ħadd minn Malta. Inħobbu naqbdu jiena u inti ma' Obama u ma' Putin. Illi daw President tal-Amerika kien u tar-Russja. Tajjeb, naħseb ikollhom avvenimenti, ikollhom ikliet. Semmi big deal, no? U daw it-tnejn huma fit, smart, body posture tal-ġen. Ġifieri ma tridx taqta' lin-nies, ma tridx inti taqta' l-avvenimenti, irrid ikun hemm literalment żbilanċ, inħobb ngħidlu jien mhux bilanċ. Ħa nirrepetiha apposta, irrid ikun hemm żbilanċ. Għax fil-verità biex aħna naraw nħossu ċertu riżultati, taf kemm għandna bżonn exercise fil-ġimgħa, anke skont il-World Health Organization, madwar siegħa u nofs fil-ġimgħa. Ġifieri tliet nofsijat fil-ġimgħa. Laqqas huma wisq. Jekk ikun exercise daqsxejn iktar moderat jew intensiv, għal min ħajmur mixja. Nissuġġerilu illi jagħmel aktar spiss. Imma ċinu ma daw it-tliet nofsijat. Forsi tħanna f'sistema jew f'ċirku illi irridu nakkwestaw l-affarijiet bla tbatija. Għaldiri il-quick fix illi aħna ħarrajt ħanixxi dal-bot pinnoli biħwabar naturali biex nkunu aktar sempliċi li dawna ħajamlu l-merakli u jneħħunna x-xaħam, per eżempju.
nidħol fuq l-internet u nikteb diet, 5 days diet, Ekku. li tneħħilek 4-5 kilos. Kollox irridu ta' malaj. U bla sagrifiċju, bla sports. Din tapplika mhux biss għal da' suġġett ma' ħafna. Kollox, le mhux hekk. Oħrajn ta' Karl, l-appell tiegħi huwa wieħed illi kif telgħu bil-mod, l-aħjar jinstlu bil-mod. U irridu nsibu sistema, ħanerġa' ngħid kif semmejt l-ewwel għall-exercise, imma anke għall-ikel. Illi nistaqsi lin-nifsi, isma' dan li ħanamel nemmen li kapaċi inżomm din l-istess sistema jew kważi l-istess għat-tul ta' żmien. Għax jekk jiena blisit fuq l-internet f'daw il-5 days, qed jgħid li nixrob is-sopop, tajjeb u nikol tuffiħa kuljum. Din immaġina nagħmilha ħajti kollha. Jiena lest u jiena ninduna illi malli dik id-dieta waqqafta. U ħanajdlek Karl, ħajkollok twaqqafata. Għax dan, forsi għal-bidu tgħid ma worth it, għax avolja qed ngħejja, avolja qed nistordi, avolja bla saħħa u bin-nervi qed nonqos u għalissa dak l-importanti. Però ħajasal żmien dal-waqt illi ħatiqaf tonqos. Imma dawk is-sintomi ħajbqgħu hemm. Ħatibqa' inti tħossu kajjiena bin-nas, bil-ġuħ, bin-nervi. Ma taqbiżlek. U nafu l-koll, jew jekk ma nafux tajjeb nispjegawha, illi mbagħad meta inti jerġa' bdejt ikol kif kont ikol qabel, ġismek bħal sponża ħajassorbi dak kollu li inti tajtu. U jekk inti neħħejt 6 kilos f'6 ijiem, dawk is-6 kilos hemm ċans tajjeb li jerġgħu jitilgħu fis-60 ta' wara. Ġifieri fġieħ il-bambin, nifhem li jkun hawn min ikollu tieċ u jara kif ħajmel biex jidħol fil-libsa, imma kemm il-tieċ ikollna. U għalfej naf li ħajkolli tieċ għandi nħalli għall-aħħar xahar, l-aħħar ġimgħa qabel ma ninduna li dik il-libsa mhux ħad iġini. U dan li qed nagħmlu f'dan il-każ fis-suġġett tiegħek ħanagħmluh ħabba l-libsa ħabba tieċ. Vera li tajjeb għax daw affarijiet motivazzjoni. Mejjew nagħtu priorità naħseb lil saħħitna. Prosit. Iktar minn kollox, mhux vera. Tant naqbel miegħek Karl illi kif naħsibha jiena huwa it-tnejn li huma importanti li jkollok kemm short term goal. Ġifieri isma' dak it-tieċ, isma' ġej il-miliet, isma' ġej l-Easter. Tajjeb li inti jkollok xi ħaġa li qed tirsisti għaliha speċifikament, però mbagħad ittara l-ultimate, isma' jiena l-aktar li ħaġa importanti, vera kif nider f'dawk il-festi, però illi kolli iktar enerġija, illi norqod komdu, unqum komdu, inħossni nistriħajt, illi kolli il-motivazzjoni biex nagħmel il-ġurnata. Ma noqgħodx nieħu mediċini u pilli għax idduċan l-istonku x'tib ta' jekelni. Ma noqgħodx fil-queues l-isptarijiet u l-clinics nafu, għadni kemm semmejt issa mejlux il-gvern u l-oppożizzjoni, nafu illi taħt gverni differenti kellna problema ta' waiting lists. Ħanerġa' ngħid, x'nista' jiena nagħmel ħares fil-mera u ngħid, Mattejus, x'tista' tagħmel biex inti tgħin anke lil pajjiżek biex pereżempju jonqsu dawn l-issues ta' waiting lists. Hemm xi ħaġa ta' kuljum illi nista' nibda niekol minflok oħra. Nista' jien niddedika nofsija biex minflok ma noqgħod nara pereżempju dak it-tali series jew nibqa' nara l-istess avvenimenti fuq Facebook, ħriġt nimxi biex jikkalma moħħi, biex intejjeb saħħti għax apparti li ħanejni lil nifsi ħanejn lil pajjiżi. Ok, telefonata għax dawn huma dikjarazzjonijiet interessanti ħafna tali ta' min ukoll jipprova wkoll janalizzhom anke fil-ħajja tagħna ta' kull wieħed u waħda minna personali. Mhux dejjem nistenna l-ħadd ieħor biex. Mhux dejjem xħajtin il-gvern jew l-oppożizzjoni x'ħan nagħmel jiena għall-pajjiż ukoll. Ok, telefonata, grazzi li qegħdin Hello. Hello, sieħbi. Aw, ħabib tiegħi. L-lum Mortan Dragola ħadu l-djem. Mortu Jew l-sortu kult lekċur, mur joħdu l-djem biex. Kollo sewi pija. Sadni għadet sa' nirċevijom għak il-bambini il-rizultati. Tajjeb, sieħbi. Pero nħu pjaċir issa, rrit nfaxħar, il-Matthews. U dik il-xisima li kien għalli li z-zomm il-ħin fi xin għandek tikol u tikol l-ftit, nixtieq ngħid l-lum ġitni l-aħjar pressjoni, oxygen tal-amal l-ewwel 100, taħbit tal-qalb sabitu li tajjeb għalli qiegħed, jiġifieri għad-damage li għandi ġo fiha jien, iktar ma nizzel iktar aħjar anzi, rrit nipprova ninżel about 68-76 para heartbeat, tinżel iktar. Biss, nixtieq ngħidlu grazzi, u dik is-sinjura jew sinjur x'kien bħalissa titgħallem tajt. Le, la
għasek iġibulek iktar ġilad kbir u sabiħ. Titallem tajt, le, dak, ma rridux. Issa, ħanniddikalek poezija zaħira. Matthew Grasso, tammu tajjeb is-Sur Grasso. Amadej, buslu iċċu għal darbtej. Ciao, ciao. U blidem pozittiv. Għannet najdlu prosit. Imma pozittività, determinazzjoni. U għadda minn ħafna affarijiet, u nitkellmu ġifieri aħna. Karl, li forsi mhux nikkorreġi l-Amadeo ta' però tajb li waslu l-messaġġ. Issa ġej speċjalment minn il-festi. U l-avvenimenti hemm ħajkunu. Number 1, tajjeb ħanamel statement ieħor. Tajċ le lill-avvenimenti. Kif inti għandek bżonn iva tiħossib id-dera u saħtek. Għandek bżonn. Mentalment għandek bżonn inti tiltaqa' u titkellem speċjalment ma' nies li huma qrib ħafna tiegħek f'ambjent li huwa aktar kwiet. Issa naraw ukoll kemm inti dixxiplinat. Prosid, imma parti minn hekk. Jiena pereżempju, l-ewwel wieħed ħati jiena, id-dar Tommi mmur darba fil-ġimgħa satej bil-ħarba. Qed looking forward għaż mill-li ġej. Għax meta aħna anka jiena fuq xogħol ikun daqsxejn iktar kwiet. Nista' iktar immur nagħmel dawn il-żjarat lill-familja tiegħi. Sa min jaf jien għadni mhux miżewweġ, qatt m'għandix tfal, jiġifieri u diġà impenjat ħafna. Però x'qed nistenna? Illi niżewweġ u li jkolli tfal biex imbagħad ngħid isma' l-ommi u l-missier insejthom? Jew ħanara x'ħanagħmel illum biex biċ-ċirkostanzi li għandi llum jiena mmur narhom aktar, pereżempju. U allura żmien il-milied speċjalment huwa opportunità kbira. Issa, mela dak huwa l-qasam mentali. Però anke meta ġejna preżentati bl-ikel, mhijiex kwistjoni illi aħna rridu ngħidu le għal kollox. Il-kwistjoni Karlija u nixtieq minn qed jarana jistaqsi dil-mistoqsija. Isma' minn dik il-mejda kollha ħelu affarijiet. Għandi għalfej nieħu minn kollox, jew hemm xi ikel li nippreferih minn ieħor mela ħanieħu dak u mhux dak. Għandi għalfej kull waiter li ġi b'xi ħaġa ħadd xi ħaġa minn kull item. Għandi għalfej minn mal-bar kull drink li hemm ħadd drink minn kull tip. Ħalħalli n-nies jewieġbu. Ħafna drabi dik li jkollna dixxilpina ma' nfusna li mhux li ma mmorrux l-event, mhux mmorrux il-get together, mhux ma mmorrux il-parti tax-xogħol, mhux ma mmorrux l-ikla tal-offsinar tal-milied, imma li mmur illi bl-eżempju tiegħi nagħtih lil ħadd ieħor għaliex l-eżempju ikaxkar u mhux inbilli jgħidulek uaj ma mhux il-milied u issa mhux festi. Kollox tista' tieħu fil-moderazzjoni, fil-limitazzjoni, b'ċertu għaqal għaliex Diċembru huwa bħal Jannar, bħal frar. U għaddiri m'hemmx differenza. U l-istess ħaġa u maxhur oħra jew kellna xi mument ta' festi. Niċċaħdu minn kollox, ta' żgur li le. Darba ngħixu, ekku, però kif tgħix? Matteo sallimni xi ħaġa. Nippreferi nixtieq ngħix li kolli ammont ta' snin biex ma nsemmix ammont imma li nkun b'saħħti. X'kemm hu sabiħ illi tgħix u ma tkunx b'saħħtek. Għax in-nannu kellu daqshekk ta' u kemm dam. Ma kif kien in-nannu? U insomma miskin, ma tisma' oħrajn li jgħidulek għandhom età, ġieli ċemplu hawnhekk, li jgħidulek isma' jien għandi età sabiħa ta' u jsemmu ammont sostanzjali ta' snin. U jisaqsu l-professjonisti mhux fuq id-diffikultà li għandhom imma jekk hux qed jagħmlu sew li għadhom imorru sija mixi, li għadu jagħmel ir-rota, li għadu jagħmel hekk u li jiekol hekk. Dawk mistoqsijiet u dawn huma affarijiet li għandna għal xiex nitalmu minnhom. Sur Grasson, nirringrazzjak. Jien nirringrazzjak jekk ma jimpurtax ħana bl-aħħar statement u nixtieq li jimmotiva dak li qed jarana. Mhux tal-li ħanajt le għal dawn l-avvenimenti, għal dawn l-ikliet, tal-li ħammur buċċi minn qudiem. Għax illum meta qed nirrekordjaw meta nagħmlu dar-programm live, Karl, huwa 2 ta' Diċembru. Baqa 23 ġurnata għall-milied. Baqa kważi xahar għall-ewwel tas-sena. F'dan ix-xahar jiena nista' nibda nagħmel bidliet kbar, mhux li ħajjidru minn ġewwa kif ħanħossni. Allura meta jiena mbagħad ħammur għal dawn l-avvenimenti li naf ħajkun hemm iva għażliet differenti mill-għażliet li għandi llum, jiena ħammur knowing li diġà bdejt fi triq it-tajba, mela it's okay nilgħa għajn waħda daw il-ġimagħtej, għax huwa ġimagħtej. Mhux qed nitkellmu fuq sentej,
ta' ikel u xorb unlimited. Ġifiri ejja npoġġu kollox perspettiva. Is-sena fija 356 jew 65. Ma nafx, 365, sorry. 365 ġurnata. 14 ġurnata minnhom. Mhux ħajżbilanċjaw kollox. Mhux ħatitlef kollox f'14 ġurnata. X'tagħmel qabel u x'tagħmel wara huwa fundamentali. Ma jibda llum kif għadhom it-2 ta' Diċembru. U tara kemm ħatħossok aħjar. U jekk tibda llum qegħdin f'dan ix-xahar ta' sfida, żgur tkun inqas ta' sfida għax-xhur illi ġejjin. Prosit. Grazzi minn ġdid ħabib Grazzi dejjem ta' kollox. Ringrazzjakom. Li għattumana wkoll issegwu din is-sessjoni, il-komplement tal-jum it-tajjeb, il-lejl it-tajjeb lilek li tissegwina wkoll tard fil-għaxija. Dalwaqt il-psikologu tagħna, Dr. Michael Gallia, aktar tard il-ħabib tagħna Godwin Friġġieri u mbagħad fil-kċina flimkien ma' Carmen Tedesco illum fost riċetti oħrajn ħatamlilna il-Christmas log. Dan kollu sal-4:00. Ibqgħu magħna.